għadhom id-dar. Daqshekk anzjani ħafna. Awguri lilkom ukoll. Awguri lilkom ukoll. X'ismek inti? Lucy. Come on, Cosmi. Sì. Ta' Sant'Anna, xejn mhux sabiħ. Minekx ħafna hawnhekk, din is-sena. Kont ġejt ma tal-hospice meta bidal. Reġa' wasal iż-żmien meta jiena naqsam magħkom messaġġ dwar il-milied. U din is-sena din il-messaġġ qed nagħtuh mir-residenza ta' San Vincenz de Paul. Naħseb xi wħud minnkom jagħmlu l-mistoqsija għaliex minn din ir-residenza. U r-raġuni hi li fis-sena 2012 hija s-sena Ewropea għall-anzjanità attiva kif ukoll għal solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. U allura jiena ġejt din ir-residenza flimkien ma' grupp ta' tfal u żgħażagħ biex aħna nżuru l-morda u biex inkunu nistgħu nagħmlu dan il-messaġġ minn dan il-post. Dawn iż-żgħażagħ u tfal kienu hawnhekk għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett biex nuru li hemm solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. U t-tieni biex aħna niftakru li alla volja ġejna nżuru l-anzjani, dawn darba kienu żgħażagħ u darba kienu tfal u mxew il-mixja kollha tal-ħajja. U jiena xtaqt li fuq dan is-suġġett naqsam magħkom ukoll xi riflessjoni dwar il-mulej Ġesu. Aħna qegħdin niċċelebraw fil-milied il-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu fostna l-bnedmin. U waħda mill-effetti li kien hemm ta' din il-miġja hija li bent Alla mill-eternità fil-ħajja tiegħu daħal fostna l-bnedmin u sar bħalna, jiġifieri sar suġġett ta' żmien. Kien tifel, kien żagħżugħ, immatura, imma sfortunatament aħna l-bnedmin ma ħallejniehx li huwa ikompli jmur għal dik il-maturità tal-anzjanità. Għaliex sfortunatament ġie maqtul imsallab ta' 33 sena. U ma nafx jekk ġieli kontux tirriflettu fuqha, meta naqraw il-Vanġelu, ftit li xejn hemm ħafna opri tal-ħniena, imma ftit li xejn hemm fuq dik li hija iżżur pereżempju lill-anzjani. U raġuni naħseb għaliex is-soċjetà ta' dak iż-żmien kienet ħafna differenti minn tagħna. L-ewwel raġuni kienet għaliex dak iż-żmien dik li bl-Ingliż ngħidula life expectancy kienet qasira ħafna. Kienu ftit dawk li jaslu għall-anzjanità. U t-tieni raġuni għaliex anki f'dik is-soċjetà kienu jagħtu ħafna każ ta' dik li hija il-rispett lejn l-anzjanità, lejn l-esperjenza tagħhom, lejn l-erf tagħhom. U allura kienu jagħtu każ ħafna ta' dawk li kienu anzjani. Mod speċjali naħseb nistgħu ngħiduha li anke f'dik il-kultura ir-raba' kmandament weġġaħ il-missiera kull ommok kien jagħti ħafna importanza u kienet parti integrali mill-kultura ta' dak iż-żmien. Illum fi żmienna għandna realtà differenti. Realtà differenti għaliex għandna bosta nies li qegħdin jaslu sa età kbira. Il-life expectancy llum twalet ħafna iktar. Hemm ħafna li jgħixu fuq it-80. It-tieni raġuni hija għaliex anki hemm diversi anzjani llum għandna żewġ kwalitajiet ta' anzjanità,
Għandna l-anzjani li huma attivi u għandna l-anzjani dawk li għandhom bżonn li ħadd ieħor ikun jista' jgħinhom. U t-tielet raġuni hija għaliex illum is-soċjetà tagħna donna iktar tagħti każ ta' dak li huwa ġdid u dak li huwa innovattiv u forsi u jkun hemm bżonn li aħna nagħtu każ iktar ta' dik li hija l-esperjenza ta' dawk li ġew qabilna, l-esperjenza li permezz tagħhom aħna nkunu nistgħu nitgħallmu anki fuq il-preżent tagħna. U allura jiena naħseb li din is-sena mod speċjali kemm hu sabiħ li aħna nibdew minn dan il-milied u naraw fil-milied jekk hemm xi ħadd li forsi jiġi minna u se jkun waħdu anki f'dan iż-żminijiet. Mod speċjali dawk li jinsabu fir-residenzi tal-anzjani. Irridu nibdew fil-milied u ma nifqux hemmhekk. U ma nifqux hemmhekk għaliex anki s-sena d-dieħla forsi nagħmlu sforz qed nitkellem kemm bħala individwi fil-familji, imma qed nitkellem ukoll dwar persuni li huma membri ta' xi għaqda jew għaqdiet li nkunu nistgħu nagħmlu inizjattivi biex dak li huwa loneliness, il-fatt li jħossuhom waħedhom, kemm jista' jkun inteffulhom lill-anzjani tagħna dawn it-toqol. Allura jiena nawguralkom il-milied it-tajjeb lilkom ilkoll u jarra il-membri kollha tal-familji tagħna ikunu jistgħu jgawdu dan il-milied b'ferħ ta' solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet u jalla is-sena l-ġdida tibgħat fuqna diversi grazzi li jkunu jolqtu wkoll il-familji kollha u jolqtu wkoll l-anzjani tagħna. Nawguralkom il-milied it-tajjeb.